It-taħdidiet mal-kumpanija mill-Azerbajġan Sokar jistgħu jkomplu jiftħu triq biex Malta tkun ħabb fil-Mediterran fil-qasam tal-enerġija. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt il-programm Sibt il-Punt fuq One Radio. Hawn il-Prim Ministru elenka l-oqsma li fihom qed jaħdmu l-Gvern Malti u dak tal-Azerbajġan. Huma identifikaw lilna wkoll għaliex jinsabu wkoll bħala parti mill-konsorzjum illi rebaħ it-tender biex idawwar biex ikonna l-power station il-ġdida. Bħala li hemm opportunitajiet ġodda għalihom pereżempju bis-suq tal-żejt kif inhu bħalissa dwar pajjiżna bħala ċentru loġistiku fil-Mediterran li għandu x'jaqsam maż-żejt u l-gas dwar esplorazzjoni. Il-Prim Ministru rrimarka wkoll kif mal-Azerbajġan qed jiddiskutu pajjiżi oħra bħal Ġermanja u l-Italja kif ukoll il-Kummissjoni Ewropea. Tenna wkoll kif it-taħdidiet fl-Azerbajġan segwew il-ftehim ta' 320 miljun euro firmat maċ-Ċina. Intant, meta mistoqsi dwar il-problema ta' traffiku, il-Prim Ministru qal il-priorità li jmiss hija l-junction tal-Kappara. Dik hija priorità, għandna l-pjanti lesti, għandna il-flus lesti biex nofquhom biex isir dak il-post. Joseph Muscat spjega kif qabel ma jsir il-proġett irid jitlesta l-proġett tal-Coast Road. Dan biex ma jinħolqux inkonvenjenti għan-nies li jgħixu fit-tramuntana tal-pajjiż. B'reazzjoni għal rapporti pożittivi li qed joħorġu aġenziji internazzjonali dwar is-sitwazzjoni ta' pajjiżna, il-Prim Ministru qal il-vera aġenzija huma n-nies. Anke jekk ir-rapporti tal-IMF u istituzzjonijiet oħra laqagħhom b'sodisfazzjon. Qal li min-nies jara r-reazzjonijiet u l-effetti li iħallu bosta miżuri bħal fatt li naqas drastikament il-qatt kif ukoll is-settur privat ħoloq ma' 13 impjieg kuljum kemm ilha li bdiet din il-leġislatura.